Il-ħadd ħabat l-1000 jum mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Kien fis-16 ta' Ottubru tal-2017 ftit qabel tlieta ta' wara nofsinhar li Daphne Caruana Galizia ħalliet ir-residenza tagħha fil-Bidnija għall-aħħar darba hekk kif ftit wara inqatlet permezz ta' karozza bomba. Xahar u nofs wara l-Pulizija arrestat 3 irġiel li bħalissa jinsabu akkużati li kienu l-eżekuturi materjali tad-delitt. Iżda anki dak iż-żmien kien jidher ċar li kien hemm aktar persuni involuti u li d-delitt kien ikkummissjonat minn persuna jew persuni li kienu qed jinkixfu u jinqarsu mill-kitbiet investigattivi tagħha. Iktar ma beda jgħaddi żmien aktar bdew joħorġu dettalji ġodda li komplew jagħtu raġun u jikkonfermaw dak li kienet tikteb dwaru, konfoffi u deals korrotti u multimiljonarji bil-kompliċità u l-barka ta' dawk fl-ola kuriduri tal-poter. Iktar affarijiet komplew ħerġin lejn l-aħħar tal-2019 maħfra presidenzjali mogħtija lil persuna li allegatament aġixxiet ta' middleman bejn min allegatament ordna l-assassinju u min wettqu. F'Novembru l-imprenditur Jorgen Fenech li kien identifikat bħala s-sit tal-kumpanija 17 Black sena qabel kien interċettat fis-sigħat bikrin ta' filgħodu u jipprova jaħrab mill-pajjiż. U r-rivelazzjonijiet tal-qrubija tiegħu mal-ogħla uffiċjali tal-Gvern waslu għal protesti kbar fit-toroq u eventwalment għal riżenji tal-Ministru Konrad Mizzi, tal-Prim Ministru Joseph Muscat u tal-Chief of Staff tiegħu Keith Schembri. Bħalissa għaddejjin żewġ kawżi l-qorti kif ukoll inkjesta pubblika li qed ikomplu jixħtu dawl fuq kif klikka kriminali ħatfet il-kontroll tal-pajjiż u minat l-istituzzjonijiet li kellhom jassu kontra l-korruzzjoni. Intant fi stqarrija l-Aqda Repubblika tenni l-impenn tagħha biex toħroġ il-verità sħiħa dwar dan il-qtil u biex issir ġustizzja. Inġeddu l-impenn tagħna favur dak kollu li Daphne Caruana Galizia ħadmet għalih u li minħabba fih spiċċat maqtula, inkluż l-onestà, l-imġiba xierqa u l-kontabilità fil-ħajja pubblika, tkompli l-istqarrija. Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jidher li Daphne Caruana Galizia kellha raġun meta kultant anki weħeda u ried li pajjiżna qed jinħakem mill-korruzzjoni. L-istqarrija temm b'rikonoxximent tal-kontribut uniku li tat Daphne Caruana Galizia favur pajjiżna u Repubblika tenni lil korrotti kollha li ma rnexxilhomx iwaqfuha għax Repubblika se tkompli dak li bdiet Daphne.